Il-Partit Nazzjonalista huwa favur kull nefqa u miżura li tgħin iż-żieda fl-investiment u li tgħin lil ħaddiem imma kontra kull miżura li hija biss tberbiq ta' flus. Dan kien il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista li ħareġ waqt konferenza tal-aħbarijiet rigward l-estimi tal-budget għas-setturi tal-finanzi u l-ekonomija, konferenza tal-aħbarijiet li kienet indirizzata mid-deputati Mario De Marco, Cristi De Bono u Jason Azzopardi. Fil-messaġġ tiegħu il-kellim tal-Partit Nazzjonalista għall-Finanzi Mario De Marco staqsa jekk din hux Malta li wliedna rridu li nħallulhom, Malta li żgħażagħ qed jgħidu li ma jridux jgħixu fiha, Malta bil-mażra tal-grey listing ma saqajja u Malta mifnija bid-dejn minħabba nuqqas ta' pjanar u tberbiq ta' flus. Aħna bħall-Oppożizzjoni favur kull nefqa, kull miżura li jera tmur biex tgħin l-ekonomija, biex tgħin l-investiment, biex tgħin il-ħaddiem, biex inżommu l-impjiegi, però l-banda l-oħra aħna kontra kull miżura li hija berbiq tal-flus li mhijiex intiża biex tgħin l-ekonomija. Mario De Marco spjega kif id-dejn pubbliku sas-sena 2024 se jirdoppja għal aktar minn 10.6 biljun euro. B'kuntrast għal dan, il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi politika fiskali b'ġustizzja soċjali, inċentivi għan negozju u investiment sostenibbli li jaħseb ukoll fl-ambjent, politika mifruxa fuq 3 pilastri: ir-riżors umane, il-governanza tajba u sostenibilità. Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista l-Ekonomija Cristi De Bono fakret kif il-Gvern għadu ma tana ebda viżjoni ekonomika tanġibli. Cristi De Bono qalet li l-Partit Nazzjonalista jrid li pajjiżna jsir kompetittiv, inadda fir-reputazzjoni u jinvesti f'setturi ġodda li jrendu bħal fintech, l-intelligenza artifiċjali, ir-robotika u l-green economy, setturi li jħallu valur miżjud u żvilupp ekonomiku. Budget ieħor erġajna marajna l-ebda settur ġdid għal pajjiżna. Jeħtieġ li jiġu żviluppati setturi ekonomiċi ġodda. Ma rridux biss li insaħħu s-settur tas-servizzi finanzjari, dak tal-gaming, dak tal-manifattura, turizmu, l-avjazzjoni, settur tal-marittimu u oħrajn, però jeħtieġ li nwessaw is-settur ukoll tal-fintech, settur tal-AI, setturi innovattivi, settur tal-robotika ninvestu serjament fil-green economy u jinħolqu setturi ekonomiċi ġodda li jħallu il-valur miżjud u allura iva nkunu qegħdin nippjanaw serjament għall-iżvilupp ekonomiku. Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista għax-xogħol Jason Azzopardi min-naħa tiegħu fakkar kif il-Gvern nesa lill-eluf ta' ħaddiema li qed jgħixu fil-prekarjat. Jason Azzopardi qal li l-Partit Laburista tilef il-kuxjenza soċjali u qed jibqa' ma jagħtix każ il-pjaga tal-għoli tal-ħajja. Hawnhekk hu fakkar fil-ħafna proposti li qed joħroġ il-Partit Nazzjonalista biex itaffi minn din il-pjaga fosthom fond ta' 40 miljun euro direttament intiż biex jindirizza din il-problema. Qegħdin fil-kumpanija tal-Panama, is-Sudan u l-Yemen u l-Pakistan. Aħna nemnu li xraqilna ħafna aħjar. U għalhekk inħarsu l-qudiem biex inkomplu nuru kemm il-politika ta' dan il-partit toffri alternattiva vijabbli, serja, bżonn juża, maħsuba biex nagħtu futur aħjar lill-qasam tal-manifattura tax-xogħol f'pajjiżna. Kien Kutajer, Net News.